Bħala parti mill-istrateġija kontra l-mart tad-dijabete, ġiet inawgurata sala ġdida fl-Isptar Mater Dei li se titratta mal-1000 pazjent fis-sena li għandhom livell għoli ta' zokkor fid-demm. Is-sala ġiet inawgurata mill-Viċi Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern u saret b'investiment ta' 400,000 euro u fiha 14-il sodda. Il-professur Stephen Fava, li speċjalizza fil-qasam tad-dijabete, qal li s-sala se tkompli tagħmel differenza kbira fil-ħajja tal-pazjenti bid-dijabete. Semma kif fl-aħħar snin l-istatistika turi li l-ammont ta' pazjenti li tilfu riġlejhom minħabba d-dijabete naqsu bin-nofs waqt li irdoppjaw l-amputazzjonijiet fis-swaba. Jiena kuntent li l-rata ta' komplikazzjoni ta' dijabete qed tonqos alla volja għax wieħed jisa di il-rata ta' dijabete tiżdied Malta, il-prevalenza ta' dijabete. Xorta il-komplikazzjoni taf minnhom qed jonqsu inkluż dawk tas-saqaj. Għar-rigward tas-saqaj li qed jiġri huwa li l-amputazzjonijiet maġġuri, ġifieri li taqtas ir-riġel minn fuq l-irkoppa naqsu. L-istrutament żiedu huma dawk il-minuri. Il-professur Fava attribwixxa dan it-tnaqqis fl-amputazzjonijiet għal fatt li l-problemi qed jinqabdu ferm aktar kmieni u minflok jinqata' ir-riġel qed jitneħħa s-suba' jew parti minnu. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li din is-sala se toffri kura speċjalizzata taħt saqaf wieħed u mingħajr ħafna skariġ żejjed tal-pazjenti. Issa għandna unit apposta speċjalizzat bil-speċjalisti, bin-nurses li joffru kura speċjalizzata biex dawn il-pazjenti jkunu jistgħu jieħdu servizz aħjar. Da jfisser illi madwar 1000 pazjent inpatient fis-sena ħajkun qed jgħaddi minn din is-sala. Waqt iż-żjara tiegħu f'din is-sala, il-Ministru Fern qal li kull sena madwar 1000 pazjent jingħataw kura għal komplikazzjonijiet li jinqalgħu kawża tad-dijabete. Qal li l-investiment f'din is-sala sar bħala parti mill-Istrateġija Nazzjonali tad-Dijabete li tnediet sentejn ilu. Huwa qal li bis-saħħa ta' din l-istrateġija tqassmu iktar minn 8 miljun stikka tad-dijabete b'xejn lil pazjenti li jbatu bid-dijabete. Il-kondizzjoni tad-dijabete taffettwa madwar 10% tal-popolazzjoni Maltija.